Is-sena li għadha kif bdiet se tfisser ġustizzja sħiħa mal-ħaddiema għal festi misruqin. Hekk kif il-budget għal din is-sena effettivament se jimplementa b'mod sħiħ il-weda elettorali li l-ibtajjel pubbliċi li jaqgħu fit-tmiem il-ġimgħa jiġu kumpensati bżieda korrispondenti mal-lif ta' kull ħaddiem. Bil-miżura antisoċjali li kien daħħal il-Gvern ta' Gonzi fl-2005, kull ħaddiem Malti wawċi tieħdulu aktar minn 50 ġurnata lif. Is-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union, Josef Buġeja, spjega li l-Union ħadmet sa mill-ewwel ġurnata biex tara li din l-inġustizzja tiġi indirizzata. Kienet maqsuma fuq żewġ partijiet, kienet maqsuma fuq parti nazzjonali li ħadna sehem fi protesti monna l-Parlament, kellimna għadnilhom li kien ħajsir żball għax anke l-mod kif kienet daħlet l-emenda fil-liġi kien totalment żbaljat fil-fatt wara kien hemm ħafna disgwid kif ħajnataw jerġgħu lura għal min jaħdem peress li kienu tneħħew biss bħala skop tal-lif. Però barra hekk il-ġeokkażjoni ma kienx waqfet hemm, kienet marret la jellow, kienet għamlet każ ukoll għax il-gvern kien impona dak li ritu anki fej dak li kien miftiem fi ftehim kollettiv u la jellow kienet sabitu ħati ta' ksur ta' waħda mir-rekomandazzjonijiet tagħha biex jagħmel xi ħaġa li l-gvern nazzjonista qatt ma kien nipprova jirranġa. Gvern Laburista ħass l-obbligu morali li l-ħaddiema jagħtihom dak li nserqilhom inġustament. U fl-2017 kien wieħed fil-manifest elettorali li l-btajjel pubbliċi li jaqgħu fit-tmiem il-ġimgħa jiġu kumpensati. 3 snin u nofs wara, Josef Buġeja jiddeskrivi l-implementazzjoni ta' din il-miżura b'mod sħiħ bħala rebħa għal General Workers Union u għal ħaddiema. Ovvjament il-ħaddim huma kollha ferħanin li issa mhux dejjem ħajqogħdu jistennew kull budget jekk issa terġa' tiżdied il-ġurnata, jekk issa jerġgħu jittieħdu, jekk issa jkollna nkwiet mal-employers għax kien hemm ħafna employers li pruvaw ma jituhomx. Fil-fatt konna rġajna minna emenda bi żgur jingħataw, iżgur il-ħaddiema huma ferħanin li għandhom anki u ironikament waqt żmien ta' pandemija il-gvern xorta ma qalx isma' li ħan irreversja kollox u nerġa' nżommhom milli imma tal kulħadd dak li hu tiegħu u dak li kien imwiegħed. B'hekk minn din is-sena l-ħaddiema nataw garanzija li l-btajjel pubbliċi kollha li jaqgħu fit-tmiem il-ġimgħa se jiżdiedu mal-ġranet tal-lif tagħhom kull sena.